Nilqakom għal din is-sezzjoni, sezzjoni dedikata lill-annimali eżotiċi jew pets eżotiċi li ovvjament fid-djar tagħna Maltin u Għawxin qegħdin insibu issa mhux ħażin. Nilqa' miegħi lill-żewġ membri mill-Malta Herpetological Society, għandna lil Johan Spanjol u l-Chris Carbone, li llum ġabulna magħhom il-ball pythons u ħajspjegawna aktar fit-tal dwar dawn. Nilqakom grazzi talli erġajt waqlin fil-programm u nixtieqkom tagħmlu introduzzjoni dwar x'inhu eżattament il-ball python. Mela, kif jistgħu sew telespettaturi, naħseb hija ovvja fejn jgħidulhom ball python, kif qed taraw joqogħdu ballum minn hemm ħareġ l-isem ta' ball python. Li minnet huma srib daw x'hekk. Daw huma srib huma pythons, they are native to Africa, ġifieri ġej mill-Afrika. U kif qed nagħtajb jgħidulhom ball pythons għax huma kif qed taraw joqogħdu ballum. Għalfejn joqogħdu ballum? Hemm żewġ teoriji għalfejn joqogħdu ballum. Sallum il-ġurnata ta' dem għadu għaddej studju fuqhom biex iraw eżattament għala. Teorija minnhom tgħid li s-serp jipproteġi rasu biex jekk jattakkaħ predatur huwa ma jorqotlux l-iktar parti delikata tiegħu, allura għandu ċans jibqa' ħaj. Teorija oħra tgħid li bħalma jagħmlu l-ostriġes illi daw jaħbu rasu minn għalihom li mhux jidhru. Ġifieri huwa ħabba li mhux jara lill-predatur minn il-predatur mhux qed jara lilu. Li ma hija propja għada għada dejja taħt studju, ġifieri għada mhix taqshekk ċara għalfejn jagħmlu hekk. Huma annimali xaj, ġifieri kif qed tara jekk jaqbad jieħu naqa' konfidenza kif qed tara forsi fuq Chris inħall minn ballun, ġifieri ma tantx għadu. Eżatt, mhux m'għadux taqshekk qed jibża, daw għadhom naqa' beżana. Għalfejn jibżgħu ġifieri għax ikunu f'ambjent ġdid, ikunu barra. Huma annimal minnhom kwieta ħafna. Kwieta ħafna. Imanka ġifieri nagħmel nitkellmu fl-aspett anke ta' ekel ġifieri mhumiex annimali għandu dik l-aggressività li biex jieku xej. Ball python huwa serp kwiet ħafna, misti ħafna, mhux serp mhux attiv ta', ma mhumiex l-iktar slip attivi. Attivi ma mhux l-iktar slip attivi. Infatti ħobbu ħafna joqogħdu hekk ħinek kwieti. Ma jċaqalux. Huma kollha ball pythons, huma kollha l-istess speċi, l-istess ġenetika kollox, mhux ġenetika. Ġenetika hija differenti fis-sens li daw joħorġu kuluri differenti through selective breeding. Fid-dinja tal-ball pythons hawn kuluri kemm irridu, kull kuluri tista' timmaġinaw anke fjola, ġifieri għandna lavender aw bojot kollha li huma ferment expensive. Ġifieri bħala sejb mhux taqshekk expensive, però iktar ma tmur f'morphs li jkunu bridjati minn ġenerazzjoni għall-oħra. Iktar il-press tagħhom jibdaw jola, ġifieri daw nitkellmu anke fuq eluf. Nitkellmu thousands. Tens of thousands. Ikun jiswa ħafna kif ikollok the first one. Kun l-ewwel wieħed li jkun ħareġ dak il-kulur dak il-pattern partikolari jkun jiswa kemm xejn flus mhux ħażin ġifieri. Però dawn huma morphs nistgħu ngħidulhom komuni huma sbieħ ħafna ġifieri. Jien anke normali joġob li huwa għandu pattern sabiħ ħafna. Ħafna wkoll eżattament il-pattern vera sabiħ. Daw għadhom kemm xejn sar ġifieri jikru ftit oħra, mhux ftit jikru għal madwar metru u jeħxinu, huwa serp li jeħxinu ma jitwalx. Ġifieri huwa naqa' serp differenti mill-oħrajn. Huwa ideali għal beginners. Kol ta' nistaqsik, għal xi ħadd beginner jew xi ħadd li għandu ċertu esperjenza. Iva u le. Għalfejn iva u għalfejn le. Iva huwa serp kalm ħafna, ġifieri kif qed tara jgħid f'idejna jgħid ballum huwa serp xaj diffiċli li jikdmek. Maintenance ma jridux iridu normali, ma jridux ħafna speċi. Però dik it-tendenza tal ikelli kollok naqa' problema. Eżatt, hija naqa' problema li hom biex jaqbdu jiklu. Hija ħaġa normali li ball python jagħmilek xhur ma jkollx. Għal persuna li ma jkollux forsi dik l-esperjenza fuqhom, jew fuq srib oħrajn li tkunu naqa' diffiċli għalih biex jibda bil-ball python. Jekk ifittex fuq kif aħna dejjem inħeġġu lill-membri tagħna li qabel ma jġibu kull annimal m'hemm bżonn ikun rettur, ġifieri anke jekk ħaġib kelb qattus ikun x'ikun. Importanti li nagħmlu riċerka neċessarja meħtieġa l-preparamenti kollha qabel ma aħna nintrigaw biex inġibu annimal. Annimal jista' jkun jagħmel parti żgħira mill-ħajja tagħna, però l-ħajja tiegħu ħadd tkun kollha miegħek. Ġifieri tkellem fuq fekruna hija differenti milli qed nitkellem fuq żerba x'fekruna probablement it will outlive you, tibqa' ħajja iżjed minnek, però s-srieb normalment jgħixu 15 to 20 years if they are kept top condition. Allura inti ħajmlu parti żgħira minn ħajtek miegħek, però huma ħajmlu ħajjithom kollha magħna, ġifieri importanti li intuhom dak kollu neċessarju għalihom. U meta tnejdu hekk jistgħu anki jekk kunu jitħajru biex iġbu xi rettilu jkun tagħtihom
fuq il-Facebook page tagħna li hija Malta Herpetological Society. Jistgħu jsaqsuna mistoqsijiet hemmhekk u aħna nkunu lesti dejjem biex ngħinuhom u nirrispondu kull mistoqsija u kull query li jkollhom. Tajjeb, issa meta jiġu għall-vivarium fejn jgħix dan it-tip ta' serp il-ball python, wieħed x'għandu jagħmel? Ma x'għandu jagħmel? Bażikament bħal sirp oħra, tieħnaqas parti sowa inti la palma qal Johan qabel semma li da' serp ħaj jkbillek isu mal-metru. Tittipjan inti l-qoddim meta da' serp jikber within a few years time, jew anke even shorter, li kollok spazju adegwata li ħalmet jikber. Ovvjament inti għandek serp ta' metru mus tħalleġu vivarium ta' 40 cm. Tagħmlu vivarium at least it-tul tiegħu. Ħalli da' ngħidu anke jkun tistreċċa naqas żgħira għat-tul ta' vivarium biex iqgħod riħin kollu ballun jista' jagħmilha. Bħala setup nżommhom bħal sirp oħra, tista' żommhom jew fuq gazzetti jew fuq napkins li huma ideali ħafna biex iżomm l-iġjeni, speċjalment bħalma sabmejna fil-programmi preċedenti, jekk inti għandek kollezzjoni kbira ta' sirp, nitkellmu 40s, 50 snakes, biex ikollok substrate ta' coconut fiber jew hekk. One anke tiġik in the long run expensive biex iżommhom. Għax ħabba dak is-substrate. Tu anke biex iżommu nadif iktar l-aktar problema. Meta inti tiżommhom fuq gazzetti napkins u hekk, anke faċli batti gazzetta, affixta, ħrixxi serb ġi sekondi u anke imsaħt l-vivarium. Ħafna importanti. Illum il-ġurnata nsibu anki disinfettant, tixjihom mill-pet shops lokali u ma tajbin ħafna għal dawn l-annimali u anki għal annimali oħra ġifieri, però hemm minnhom li huma partikolarment arrettili. Daw hemm fuq il-fixkun ikollok eżatt kif għandek tagħmlu mal-ilma kif għandek tħallat, huwa importanti ħafna li nużaw. Ikun hemm ħmieċ li aħna ma narawx, anki forsi ċerti insetti u affarijiet hekk. Importanti li niddisinfettaw il-vivarium tajjeb u niddisinfettaw bi prodotti li huma animal friendly. Għax ħafna drabi issib min juża disinfettant li jkun Tuża fid-dar, per eżempju, jintuża fid-dar. Ħażin u xek. Illi ħafna mid-darba ma jagħmilx ħażin fil-verità, ma jkunx in the long run imma jkun qed jikkawża problema bil-mod li mbagħad toħroġ wara tul ta' żmien. Ġifieri importanti daw ma jsolx il-flus ta' barra minnaw u jekk inti xrajt serpu ferra tħobbu, daw l-affarijiet huma affarijiet żgħar, ġifieri importanti li nsommu l-iġjene fil-vivariums top, tkun top priority, importanti ħafna li l-iġjene tkun tajba ħafna. Eżattament. Jiġifieri biex wieħed inadda fil-vivarium irid inadfu kuljum, irid inadfu meta jħammeċ is-serb. Kif hi l-proċedura biex iżomm l-aħjar mod li ġejna fil-vivarium? Meta jħammeċ is-serb tista' tnaddaf. Nsir bħal annimali mhumiex annimal li huwa maħmuġ. Li għandek ħajħammeċ ħammeċ biċċa u ħammeċ lek hemmhekk. Però meta ħajħammeċ dan mbagħad jekk pereżempju mod ta' kelma qiegħed attiv is-serb. Ovvjament probabbli ħammeċ għandu l-istonku vojt. Li għandu l-istonku vojt hemm it-tendenza li aktar għandu l-ġuħ. Laħ jkun bil-ġuħ ħajkun attiv u jibda jdur jimxu ma' vivarium biex jara jsib xi ħaġa. Hekk daħbad jaffex fih miex tiegħu, ħaqbad ixerdu ma' kullimkien u mikrobi ma' kullimkien. Għalhekk importanti li ħna appena naraw ħmieċ, spot clean. Anke jekk forsi pereżempju tgħid għax m'għandix ċans nimsaħlu vivarium issa sseb, mhux problema. Almenu aqbad dak il-ħin, neħħi ħmieċ, spot clean di area, neħħilu dik l-era ta' ħmieċek. Mbagħad ħalli mbagħad l-għada ngħidu aħna battuk il-vivarium u naddaftu waħda sewwa. Imma ti tagħmelu jekk tinnota dak il-ħin neħmiġ, neħħiwlu mill-ewwel. Speċjalment meta persi daw huma strip tropikali u iżommhom ġo vivarium li ħajkun fihlhom dita u sħana, għalli ħajkun hemm mikrobi, ħajjirrepproduċu ħafna ta' malaj. Allura jekk hemm mikrobu li huwa ħażin is-serb, il-komplikazzjonijiet ħajjiġru malaj ħafna. Sepp jiġifieri jaffittu l-fum malaj. Allura kemm jista' jkun dejjem jekk naraw ħmieċ spot clean. Almenu trid naddafu dak il-ħin, ma tħalli naddaftu l-għada bikwiet jew tkellek naqa' ċans. Eżattament, importanti. Rigward bħala serb, iħobb jitla iktar il-fuq, joqgħod jimtet iktar mal-art. Bħala sriep ma tantx iħobbu jitilgħu il-fuq, ġifieri bħala vivarium iktar importanti ħafna. Bħala layout ta' vivarium. Floor space huwa importanti ħafna jekk naraw min għandu ħafna sit ball python normalment ma jkollokx wieħed jew tnej, jkollok kollezzjoni sħiħa tibbridja u toħroġ morfs differenti, ġifieri daw normalment isibhom min ikollu ball pythons frex. Rex qed ngħidu jkollok xkafef bil-plastic tabs, ħafna minnhom ikunu joħorġu. U dal-plastic types ma jkunux xogħlin ħafna. Għolli mhux bħala prezzet ngħidu bħala height. Have a foot is enough for a ball python biex ikun komdu.
Almin u pali, illi mandu xrex imma jina nżom kollox fi farjums, ġviri niprofana mill-om kemm jista' jkun sbieħ bil-frija u s-siġaru u affaritek. Però fi varjum wieħed jew inkellek ikollok kull wieħed separatu fi varjum għalih. Idealment kull serp ikun għalih. Dejjem kull speċi idealment ikollok is-sriep għalihom, anke jekk inti forsi jkollok sepili tibridja, ma somx ir-raġel u l-mara flimkien. Bat ma somx ir-raġel flimkien ħabba li jkunu territorju, ġifieri idealment serp wieħed ġo fi varjum wieħed. Dejjem isomhom hekk għalihom. Però jiena naf minn għandu ball pythons flimkien u daw huma ħajamlu xi għax huma sriep kwieti ħafna, anke meta nġorru maħna. Flimkien ikunu. Ma jagħmilx taqshekk differenza kif isomhom dal-ball pythons għax huma sriep pjuttost kalmi għalhekk huwa wieħed mill-iva għalfejn huma ideali għal nies li ħajsru fil-hobby. Għax huwa serp li m'għandikx problemi bih dawn l-affarijiet forsi li jkollok fi sriep oħrajn. Tajb jiġifieri jekk xi ħadd l-ispettituri tagħna qiegħed jara dan il-programm, din is-sezzjoni, jekk ixtieq jibda xi pet, jiġifieri bħala serp, jista' jibda bil-ball python. Jista' jibda bil-ball python bla problemi ta' xejn, l-unika ħaġa li joqgħod attent naqgħu għall-feeding, jekk ma jkollx importanti niżommu monitoring tal-weight tas-serp, għax ħafna drabi das-serp mhux ħajċaqlaq, mela jekk mhux ħajċaqlaq, mhux ħaħli enerġija, mhux ħaħli enerġija mhux ħajtlef piż. Mela jekk ma jkollx alright, nipruħaw nofru l-mil every now and then, ġviri. Xita jikel jikol? Daw jiklu meta jkunu żgħar, nibdew minn pinkies, jibqgħu tilina għal mais, għal fuzzies, mais, anki reds. U ekber more or less 1 meter, pero jiexin ftit mhux ħażin. Meta nsemmu bħal fuzzies u hekk qed nitkellmu sizes differenti tal-ġieden. Tal-ġieden. Meta nitkellmu sizes differenti tal-ġieden, meta nu pinki ġifieri ikun il-baby ta' ġurdin ikun żgħar ħafna. Ta' min nsemmu. Meta ħna ngħidu li noqgħod attenti ħabba l-ikel li ma nirrakkomandhomx bħala beginner. Il-ħaġa ball python ġieli ma jkollokx, ma tkun xi ħaġa ħażina minn naħat jak. Ġast il-ball python ikun. Il-ball pythons minnhom hekk. Nafu min jiġifieri għandu kol sumi sħata srib, sib kollu jeklu l-mbagħad ta' persepi kollu ball python jew tnejn li jittrattom bħal srib oħrajn. L-istess jiġifieri mħabba u l-istess jiġifieri ikun meta kollux fit-tindif u fil-kif iżhom, però xorta ma jkunx ikollu. Issa, il-ħaġa li ma nirrakkomandhomx huma tkun għandek beginner jagħmellek hekk serb, jixxokjak. Esattament. Jisek tgħid tagħtom ġa ħaġa ħażina jiena, jisek imbagħad ma tibqax interessat fil-hobby tgħid għax jiena ma nafx irrabbih jew hekk għal dik ir-raġuni biss aħna li ma nirrakkomandhom għax għal beginner tkun xi ħaġa kbira ħafna li sseb ma jridx ikollok. U tibda ovvjament twaħħar fik innifsek inti ma fil-fatt daw għandhom tendenza li ġast jifqu jieklu. Ġifieri l-aħjar ikun xi ħadd li jkun kellu ċerta esperjenza biex bis-srieb u mbagħad forsi second stage ikun li jkollu dan it-tip ta' serp il-ball python. Jista' wkoll ifhem bħala srieb fil-verità dawn huma constrictors huma ħafna jekk naraw corn snakes, king snakes, milk snakes, ball pythons, boas. Il-neċessità tagħhom hija more or less kollha l-istess. Mbagħad ikollok il-karattri tas-srieb differenti. Corn snakes huma l-iktar serp ideali għal beginners, magħhom isibu l-ball pythons. L-unika downside tagħhom hija feeding, hija they are good to go. Huwa easy to breed ball pythons, dana nibdewlhom minn wara s-sajf għal ħabta ta' Ottubru Novembru nislhom it-temperatura bil-mod, wara jannar frar jerġ jibdew jitilu bil-mod, ir-raġel nitqwuh mal-mara u jibridjaw verament faċilment ġifieri l-iktar serp komuni fil-breeding illum il-ġurnata sa ftit snin kien il-corn snake. Illum il-ġurnata nsibu top il-ball pythons. Ir-raġuni hija li l-morf tagħhom huma kif tiġedna qabel vasti ħafna huma very easy to breed. Il-breeding tagħhom issir copulation, ikollok egg laying, normalment tefrix ta' madwar 20 eggs. Wara 50 to 60 days jiddependi t-temperatura li jkollok kif aqsu lek il-bajt. Iż-żgħar tal-ball pythons huwa sbieħ ħafna anki meta joħorġu il-kuluri tagħhom tkun tista' tinduna li ma serpu iktar b'saħħtu mill-oħrajn anki minn kif joħroġ mill-bajda. Meta joħorġu mill-bajda jkunu naqa' nibi srib kollha, però l-ball pythons tinduna li ma serpu kun naqis jitattif mill-ieħor għax ikun nibi. U l-ball pythons mhumiex nibi, jiġifieri ma jigdmux. Però ġili sib xi wieħed li jkun naqis jattif minn soldi dan serb b'saħħtu. Minn dak ikun il-keeper li żomm inti mill-klatx. Aħna kollu feeding response qawwija, probably. Dak ma jkollokx problemi. Minn dak it-tip ma jtix problemi biex jiekol. Ġifieri bad meta dawn
يفقسوا من البيضة طيب من الأول يبدأوا ينتعوا لك كيف الوقت؟ لا متى يفقسوا من البيضة؟ مش نيدوك importanti li namluhom kull serb namluh għalih. Għala biex ikonna monitoring ta' min jikol minn ma jikolx. Però ma jiklux minn l-ewwel, sakemm jfaqsu mill-bajda u jgħaddi ftit żmien, huma jkunu għadhom qed jgħixu fuq nutrient tal-jolk. Tajjeb. Nistennew sa l-ewwel shed, wara l-ewwel shed nofru l-ikel. Jekk ma jiklux wara l-ewwel shed. Jekk ma jiklux nagħtu today's chance nerġgħu nofru l-ikel. Jekk ma jiklux nagħtu today's chance nerġgħu nofru l-ikel. Huwa proċess naqa' sakemm jaqbdu jieklu kull tip ta' serb meta jkun għadu jfaqqas. Titqgħod naqa' magħhom. Hemm ħafna tricks li mbagħad tista' taqbad jekk inti ma jkunux kielu. Nistgħu nsemmu forsi braining. Braining x'inhu? Braining jiġifieri huwa taqbad il-pinki, actually taqsamlu ftit minn rasu toħroġ naqa' brain matter biex huma li tgħemmu iżjed tinstema' naqa' hekk però s-serb irid jiekol. Jekk jibqa' ma jkollx, aħna nissuġġerixxu lill-membri u l-min qed jismana jikkuntattjaw lilna. Aħna ngħidluhom hemm ħafna iżjed affarijiet li tista' tagħmel, tista' l-aħħar metodu huwa l-force feeding, mhux ideali, għax is-serb tista' tistressjah ukoll, però dejjem aħjar mill-serb imut bil-ġuħ. Aħna ngħidu kull min ukoll online huna inħeġġu li jippruvaw jitmgħu waħedhom u mhux ħaġa ta' barra minnha, jiġifieri ball pythons għaw ħafna kemm m'għalhekk madwar id-dinja li hija huwa business tal-ball pythons enormi. M'aħniex qed ngħidu nibridjaw mal-business, nibridjaw għax nieħdu pjaċir bihom. Imma x'irrid ngħid, ġifieri mhumiex srib daqshekk diffiċli li dawn mhux ħajin ixxielhom. When there's a will, there's a way. Taqtawx qalbkom, jieklu, jekk kollu ġuħ ħajiekol. Law if tiġran qed sakemm jagħmel ix-xejn. Naqa' paċenzja sakemm iżjed ħin magħhom. Eżjed ħin magħhom u serb ġifieri jaqbad jiekol u ma jkollokx problema. Tajjeb ħafna. Grazzi ħafna interessanti llum il-sezzjoni kienet iddedikata lil ball python dan is-serb verament pattern verament sabiħ. Grazzi lil Chris Carbone kif ukoll lil Johan Spanjol mill-Malta Herpetological Society. U jiena hawnhekk fakkarkom dejjem fil-Facebook page Madagascar Dinja tal-Annimali titlu hemmhekk għamlulna like, għamlulna kummenti, domandi u tistgħu taraw ukoll ir-ritratti u l-videos li jkunu għaddejjem matul il-programm. Minn hawnhekk se nifqgħu għal waqfa żgħira u nkomplu bis-sezzjoni li jmiss.